Kif kull ma jmur it-teknoloġija tkompli tavvanza f'setturi diversi, f'Malta is-settur tal-avjazzjoni qed ikompli jimraħ f'niċċa ta' drones li jġorru l-merkanzija. Fil-fatt il-kumpanija reġistrata f'pajjiżna bl-isem ta' DroneMX Europe Airlines qed twettaq proġett f'dan ir-rigward blan aħħari li tkun mal-ewwel kumpanija fl-Ewropa u fid-dinja li jkollha drones kapaċi waslu merkanzija f'postijiet remoti. Għaldaqstant tkellimna mal-manager ġenerali tal-kumpanija Kenneth Kirkop li spjega kif il-proġett li qed taħdem fuq DroneMX huwa identiku għal dak ta' kull linja tal-ajru tal-merkanzija iżda li l-opera tagħha jsir biss permezz ta' drones li ma jkollhomx bżonn ekwipaġġ biex iwasslu l-merkanzija minn post tal ieħor. Fil-preżent wara li ġabet il-liċenzja neċessarja minn Transport Malta, il-kumpanija tinsab għaddejja blit-testjar neċessarju ta' drone li l-kumpanija b'differenzja l-linji tal-ajru tradizzjonali qed taħdem id-drone mill-bidunet tiegħu. Dawn id-drones huma simili fid-daqs l-ajruplan żgħir u jaħdmu blan l-edit li jinduża mill-karozzi kif jispjega Kirkop. Hawnhekk qed nitkellmu fuq drone daqs ta' ajruplan żgħir li s-soltu tella żewġ persuni fuqu li kapaċi iġor 350 kilo merkanzija, bażikament dak li tabbi ġovan żgħir tista' tqiegħdu fih. U twasslu għal distanza ta' 2000-2500 km, jiġifieri distanza kbira ħafna. Jekk nieħdu eżempju l-Ewropa, minn post ċentrali fl-Ewropa kapaċi twassal kullum kien. Kirkop spjega magħna li għal dan il-għan intasel pajjiżna li hu post strateġiku bħala l-post minn fejn tibda topera din il-kumpanija li timpjega magħha numru ta' professjonisti fl-avjazzjoni li huma Maltin u li għandhom karrieri diversi fis-settur kif normalment nafuh. Malta ġiet identifikata bħala il-post ideali, huwa post strateġiku, nafu l-istorja ġeografikament jinsab fejn jinsab, u barra minn hekk għandna aviation community li hija thriving, għandna regolatur li jissapportja ħafna dawn it-tip ta' idejat u allura ġie deċiż li propju niftħu il-kumpanija li minna tkun qiegħda topera din l-airline minn hawn Malta. Apparti minn hekk, pajjiżna għandu l-leġiżlazzjoni meħtieġa biex dan is-settur ikun regolat kif il-kumpanija Maltija hija sussidjarja ta' kumpanija fil-Bulgarija fejn għall-kuntrarju ta' Malta ma setgħetx issib l-isfond leġislattiv li għandu pajjiżna li jimplementa l-leġiżlazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea fl-2019. Fl-aħħar Kirkop spjegalna x'inhu l-pass li jmiss f'dan il-proġett. U issa s-sena d-dieħla nixtiequ nibdew l-operazzjoni kummerċjali. Din se nibdewha il-Greċja, però mill-Greċja mbagħad irridu nagħmlu connection lejn Malta u l-bogħod iktar minn xtutna fil-Mediterran. Ġifieri aħna li qegħdin naraw huwa l-kumpanija ħadd inbidel b'mod sostanzjali s-sena d-dieħla meta nibdew operazzjonijiet kummerċjali. Fil-ġejjieni mistenni wkoll li din tibda timmanufattura dawn id-drones fi kwantitajiet akbar biex tkun tista' tforni numru sostanzjali ta' pajjiżi kemm fl-Ewropa iżda anke lil hinn b'mod partikolari f'partijiet fid-dinja fejn wieħed isib numru konsiderevoli ta' postijiet remoti.